Pajjiżna reġa' rreġistra żewġ timwiet oħra kaġun tal-coronavirus kif it-total ta' vittmi issa tela l 267. L-ammont totali ta' vittmi tal-imxija matul ix-xahar ta' Jannar sa issa huwa dak ta' 47 persuna. L-aħħar fatalitajiet kienu raġel ta' 78 sena u mara ta' 63 sena. Iż-żewġ vittmi tilfu ħajjithom fl-isptar Mater Dei. Bejn is-Sibt u l-Ħadd instabu 182 każ pożittiv fil-waqt il-każijiet attivi huma 2676. Aħbar tajba li fl-aħħar sigħat fiequ 185 persuna mill-imxija tal-COVID-19 biex issa t-total ta' dawk li fiequ huwa dak ta' 14,960. Il-total tal-każijiet li nstabu minn Marzu l-hawn huwa dak ta' 17,903. Sa is-sena taw 26,847 doża tal-vaċċin bi 3,456 persuna jingħataw it-tieni doża. In-numri li rajna f'dawn l-aħħar ġimgħat juru realtà differenti minn dik li pinġa l-Prim Ministru Robert Abela meta fid-29 ta' Novembru kien wieħed bidu ta' triq lura normalità mas-sena l-ġdida, normalità li kienet ġiet posposta minn Abela stess għal Marzu. F'Jannar se tibda it-triq lura l-normalità. Frar huwa xahar li fih se jkollna numru ta' restrizzjonijiet, imma mbagħad qegħdin naraw li nħarsu l qudiem u minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixjin lura lejn ir-ritorn għan-normalità. Intant qed ikomplu l-appelli mill-awtoritajiet tas-saħħa biex kulħadd jibqa' kawt. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet tal-ġimgħa infatti is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci appellat il-pubbliku biex jibqa' josserva l-miżuri ta' mitigazzjoni ħalli jitnaqsu il-każi ġodda b'appell ukoll anke lil dawk il-persuni li rċevew it-tieni doża tat-tilqima.